Il-pressjoni fuq l-ekonomija Ewropea kawża tal-gwerra fil-Lvant Nofsani u l-Golf Arbi bejn l-Istati Uniti u Iżrael kontra l-Iran, partikolarment bl-eluq tal-Istrett ta' Ormuz, qed tkompli tikber u żżid piżijiet esaġerati. Dan hekk kif il-pajjiżi kollha qed jesperjenzaw żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija waqt li qed jinxef it-tkabbir ekonomiku, bl-eċċezzjoni tal-ftit inkluża Malta. Rapporti ekonomiċi ġodda juru li ż-żona euro qed tiffaċċja taħlita perikoluża ta' inflazzjoni għolja u ekonomija dgħajfa. Skont id-data pubblikata minn S&P Global, l-attività ekonomika Ewropea fis-settur privat naqset għat-tieni xahar konsekuttiv. Pajjiżi ewlenin bħal Ġermanja u Franza jirreġistraw tnaqqis notevoli fil-produzzjoni u fis-servizzi minħabba spejjeż ogħla tal-enerġija, inkluż l-elettriku u l-fuels. Il-konflitt li ma jidirx li se jintemm fil-qrib diġà wassal għal żieda qawwija fil-prezzijiet taż-żejt u l-gass, hekk kif trażżan kull tbaħħir fil-passaġġ ta' Ormuz minn fejn jgħaddu 20% tar-riżorsi globali fl-enerġija. Qed jiġi mbassar li l-prezz taż-żejt se jeqbal fuq minn $100 kull barmil. Sa dan it-tant il-Kummissjoni Ewropea naqset iż-bassir ta' tkabbir ekonomiku fl-Ewropa għal 0.9% din is-sena. Bil-maqlub ikkonfermat li dak ta' Malta se jeqpa' b'saħħtu fil-livell ta' 3.7% grazzi għall-għaqal fit-tmexxija tal-Gvern. Fejn tidħol l-inflazzjoni Ewropea, il-Kummissjoni Ewropea tantiċipa li din se tilħaq ma' 3%, fermola mill-mira tal-Bank Ċentrali Ewropew u b'aktar żidiet fir-rati tal-imax fil-ġimgħat li ġejjin. Il-kumpaniji Ewropej ukoll qed ibatu minn spejjeż ogħla ta' trasport, tal-produzzjoni u tal-importazzjoni. L-Aġenzija Internazzjonali tal-Aħbarijiet Reuters irrapportat li l-gwerra diġà swid biljuni kbar lill-kumpaniji minħabba tfixkil fil-katina tal-provista u fil-kummerċ internazzjonali. Skont Bloomberg, jekk l-Istrett ma jerġax jinfetaħ sa Awwissu li ġej, is-swieq se jiffaċċjaw l-agħar sitwazzjonijiet li ilhom ma jseħħu għal 20 ta' snin. Esperti ekonomiċi wkoll wissew dwar ir-riskju ta' stagflation fejn l-ekonomiji jifqu jikbru waqt li l-prezzijiet jibqgħu jolew, simili għal kriżi Ewropea fis-sebgħinijiet li tista' terġa' tirrepeti ruħha jekk il-konflitt ma jintemmx malajr.